Kapitlu ġdid għal Port il-Kbir, hekk kif il-ħamis filgħodu tħabbar il-pjan fit-tul tal-Gvern għal din iż-żona ta' importanza nazzjonali permezz ta' reġenerazzjoni ta' partijiet storiċi maqsuma f'erba' fażijiet. Dan il-pjan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela fost oħrajn. Il-pjan li tfassal mill-kumpanija rinomata ta' periti internazzjonali Chapman Taylor jinkludi it-tisbieħ taż-żona tal-Power Station l-antika tul ix-xatt tal-Marsa ħdejn il-Menqa fejn kien jinħażen il-faħam u anka hemm it-tinda tal-patata sas-swar tal-Furjana. Il-portafoll ta' Chapman Taylor jinkludi reġenerazzjoni ta' portijiet ewlenin bħal dawk ta' Barcellona, Liverpool, Manchester u Bristol. L-ewwel fażi li fuqha se jsir ix-xogħol id-dik tal-ex-Power Station tal-Marsa li jingħalqet minn Gvern Laburista. Il-Prim Ministru sostna li dan il-proġett se jikkumplementa l-iżvilupp tal-pajjiż u t-titjib fil-livell tal-ħajja lokali. Waqt li ħabbar li nfetħet konsultazzjoni pubblika fuq sitt ġimgħat dwar il-pjan holistiku fit-tul biex il-proġett nazzjonali ikun ta' kulħadd u wara se jkun hemm il-pre-market consultation. Dr. Abela qal li wara jibda minnu fih it-twettiq tal-proġett biex dan l-isbaħ port fil-Mediterran jekk mhux fid-dinja isir ġojjel l-akbar. Illum nidejna il-bidu tal-implementazzjoni ta' ħolma l-pajjiżna. Ħolma illa se tkompli titrasforma il-Port il-Kbir b'enfasi fuq in-naħat tal-Marsa u l-madwar tal-Marsa. Huwa proġett li jirrikjedi ħafna xogħol, għalhekk tellaqna l-proċess billi ħtarna l-aqwa esperti internazzjonali li għandhom esperjenza vasta fuq dawn it-tip ta' proġetti li sfaw immeraviljati bil-potenzjal li għandu l-Port il-Kbir tagħna. Il-Prim Ministru wkoll enfasizza kif il-pjan se jirrifletti l-karatteristika tal-Port il-Kbir. Li dak li tiġi propost mhuwiex se jtellef il-karatteristiċi sbieħ naturali tal-port imma jikkumplementhom. Mhux se jkollna sitwazzjonijiet tal-madwar li jkollok xi binijiet massivi li jfixklu dik l-armonija li għandu l-port tagħna imma li jsebbaħħa. U allura li qegħdin naraw hemmhekk huwa li minn barra li jkollna l-estetika li tkun ta' priorità f'dan il-proġett li noħolqu area massiva ta' żvilupp ta' kwalità għal kull min irid jinvesti f'dan il-pajjiż inkluż l-investituri barranin li dal-proġetti bedna minn żviluppi tal-kwalità baxxa u joħodna li żvilupp ta' kwalità għolja li nitbedu mill-kwantità ma nifukaw fuq il-kwalità u l-beneficjarju finali jkunu l-familja ċinu Maltin illi ikollhom fejn jikrejaw ruħhom li dak kollha li jgħixu ġewwa pajjiżna u jaħdmu jkollhom fejn jirrilassaw ukoll u bekk nemmen li għalhekk qed nitkattu dwar proġett nazzjonali li minnu se jkun qed jibbenefika kulħadd. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Talli qalet li l-Port il-Kbir minn tarf sa tarf ikun kollu tan-nies waqt li jkun ta' kummerċ kif ukoll favur it-turiżmu ta' kwalità li rridu f'pajjiżna. Gino Kawki, kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, spjega li d-reġenerazzjoni tingħaqad max-xogħol li twettaq fl-aħħar snin, inkluż max-xatt tal-Karkara u d-daħla tal-Isla, dan fil-waqt li għaddej ix-xogħol ta' reġenerazzjoni fiċ-ċentru tal-Marsa. Iċ-Chairman tal-GHRC, Rajin Fafa, spjega li dwar dan il-pjan fit-tul tal-Gvern ukoll saru bosta diskussjonijiet ma' msieħba differenti.